L-investituri Maltin qed jażlu li jkomplu jinvestu f'pajjiżna b'aktar ċertezza. Dan għax jemmnu fil-potenzjal tas-suq Malti filwaqt li huma konfidenti li jirreġistraw iktar profit fi żmien li ġej. Dan ħareġ mir-riżultat ta' stħarriġ li sar mill-Misco International kummissjonat mill-Bank of Valletta. L-istudju jsir fuq madwar 300 investitur lokali. L-eżerċizzju wera l-investitur Malti għandu preferenza ċara l-investiment lokali, prinċipalment b'xejra konservattiva. Fil-fatt, kważi nofs dawk li wieġbu qalu li jikkapitalizzaw fuq l-istoks tal-gvern. Id-direttur tal-Misco Loren Zammit għal l-istudju juri b'mod ċar l-investitur Malti iqis l-ekonomija Maltija bħala kruċjali mill-għażla tiegħu. Interessanti li joħroġu, forsi ma tissorprendinix wis, imma naturalment l-investitur Malti hu iktar fiduċjuż dwar l-andament ekonomiku Malti milli huwa fiduċjuż dwar l-andament ekonomiku ta' pajjiżi oħra, ta' barra minn Malta, u dan joħroġ b'mod ċar. Ħaġa oħra li toħroġ b'mod ċar naħseb illi avolja forsi biex ngħidlek l-istorja tagħna bħala investituri fil-stock exchange u affarijiet bħal down bonds, shares, etc. Hemm sens ta' maturità, ġifieri ma żbaljaw jekk naħsbu illi l-investitur lokali ma jkunx jaf x'inhu jagħmel. Xejn oħra pożittiva kienet li matul dawn l-aħħar 5 snin numru ta' investituri żgħażagħ daħlu fis-suq bil-maġġoranza jużaw intermedjarju kemm jekk huwa istituzzjoni finanzjarja jew konsulent. 10% biss daħlu għall-investiment bil-konfidenza li jinvestu mingħajr ma jieħdu pariri. Dan l-indiċi tas-sentiment tal-investituri kien ilu jinħass il-bżonn tiegħu żmien biex jagħti stampa ċara tas-sentiment u ta' dak li qed jaspiraw li jilħqu l-investituri. Stħarriġ bħal dan se jsir fuq bażi ta' kull 6 xhur biex bekk is-suq jinżamm aġġornat dwar is-sentiment tal-investituri u fl-istess ħin tittieħed azzjoni. Ħarsa aktar mill-qrib lejlan tal-investiment fost dawk li ġew intervistati turi li madwar nofshom jinvolvu ruhom f'attività ta' investiment mhux biss biex jiġġeneraw sors ta' dħul addizzjonali, iżda anke biex iżidu l-kapital tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-BOV Asset Management Marka Ġus għall l-indiċi ta' sentiment tal-investituri tal-BOV Asset Management se jservi bħala għodda importanti għal partijiet interessati biex jifhmu aħjar is-suq filwaqt li tfasslu soluzzjonijiet finanzjarji li indirizzaw aħjar id-domanda tas-suq.